Malta saret jisa construction site kulħadd vera mdejja. Dan sostnietu l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Ġusmamo waqt il-programm Perspettivi fuq Net Television, waqt li kienet qed tiddiskuti l-impatt tal-kriżi ta' qtuħ tad-dawl fuq in-negozji żgħar kif ukoll kwistjonijiet oħrajn li qegħdin jaffettwaw lill-pajjiż bħalissa. Abigail Ġusmamo sostniet li kważi kull negozju ġie affettwat mill-qtuħ tad-dawl li baqa' għaddej għal kważi ġimagħtejn sħaħ. In-negozji u negozji ta' setturi varji ħafna ġew impattati. Tista' tgħid kważi kollha ġew impattati, ma nistax ngħid li hemm negozji li ma ġewx impattati għaliex dawk li ma sofrewx mill-blackouts xorta qalulna li kellhom livell ta' disruption għaliex ovvjament il-pajjiż kien imħarbat, kompletament kien imħarbat. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji żgħar semmiet kif illum il-ġurnata kollox jiddependi fuq id-dawl, servizzi essenzjali li l-ħanut ma jistax jgħaddi mingħajru u għalhekk appellat biex din il-kriżi ma tirrepetix ruħha. L-istrateġija ta' Malta kif ħatkun sewwa going forward, l-istrateġija ekonomika, l-istrateġija nazzjonali. U di taqqat ukoll mal-kwistjoni tad-dawl li qegħdin nitkellmu fuqha għax aħna nemmnu bisħieħ li parti kbira mill-problema hija il-mod ta' kif aħna nippjanaw fit-tul. F'din l-intervista jisemmit ukoll kif il-pajjiż sar qisu sit ta' kostruzzjoni wieħed, hekk kif it-toroq qed jiġu kontinwament maqluwa. Hawn appellat lill-Gvern sabiex iħares fit-tul u mhux biss għal 5 snin li ġejjin. Il-Gvern ma jarax li ħajwassal sal-leġislatura li jmiss, ma nistgħux nibqgħu aħna nagħmlu l-pjanijiet biex iwasluna sal-5 snin li ġejjin u mbagħad il-5 snin ta' wara jara min ikun hemm. Irridu pjan fit-tul. Abigail Ġusmamo insistiet li n-negozji jridu s-selħan tal-moħħ sabiex joperaw kif xieraq u tenniet il-ħtieġa li l-pajjiż ikollu pjan ċar u direzzjoni.